Mintoff u politiku deskritt bħala intelligenti, kontroversjali, kurjuż, sfidanti u bitmexxija jibsa. Dwaru hawn opinjonijiet differenti kif spjega ma' dan l-istazzjon il-President Emeritu Ugo Mifsud Bonnici. Bniedem ta' intelligenza kbira, illi kultant ġibitu biex ma jkollux paċenzja jirrifletti. Jaħseb xi ħaġa, jaħseb li ħasiba kollha, jagħmel ġudizzju u kultant kien jieħu żbalji kbar. Bniedem li kellu anki enerġija kbira, kultant ma kienx jaf jieqaf, però fl-aħħar kien jieqaf. Il-kontroversja kienet karatteristika ta' Mintoff, jikkummenta Michael Falzon. Kien kontroversjali, kien diviżiv, kien meħares lejn min ma jaqbilx miegħu bl-iktar mod with contempt. Politiku li rrid ibiddel il-pajjiż kif iddeskrivih Oliver Frigieri. Mintoff huwa mhux biss kien personaġġ intriganti, kurjuż, sfidanti, li jiċċellinġa t-tradizzjoni sieħa, li qed jikkontesta l-istorja ta' Malta. Rrid jagħmel bidla mill-ieħ. L-opinjonista Joe Mifsud jitkellem dwar ir-riformi fl-iżvilupp tal-pajjiż. Dan huwa persuna li ta' kontribut kbir għall-iżvilupp tal-istorja ta' pajjiżna, għal pajjiżna li llum, għaliex ċertu riformi li għamelu li xi kultant naħseb li kienet jitlef il-paċenzja wkoll u uża metodi ftit goffi minħabba li ma kellux il-paċenzja jistenna, però fuq dak illi bedu komplew gvernijiet ta' wara u llum Malta dik li pajjiż membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea. Mintoff kien deskritt bħala politiku personalità, jitkellem Lawrence Gregg, ex-editur tas Sunday Times. Dil personalità imponija kemm fuq il-partit tiegħu u kemm fuq il-pajjiż. Mintoff kien politiku li imponi kif spjega Michael Falzon. Fil-bidu tal-karriera tiegħi politika kien ladu, kien id-dittatur li rrid ipoġġi l-Malta, isawwar il-Malta kif iridu bil-fors u jimponi l-idea tiegħu fuq il-pajjiż, iġġieled kontra dik l-idea. Il-kontroversja kienet mezz ta' għejxin għalih. Bħala riformatur, maġġel, nervuż, li kien kapaċi jirriżenja minn-kmieni, però li kien kapaċi jippjana r-riformi tiegħu b'ċertu mod li jsiru bl-inqas inkwiet possibbli, mhux mingħajr inkwiet. Il-periodu tiegħu inkwiet anke għax ġi qabel indipendenza u wara indipendenza. Dinamiku, assolutament dinamiku fis-sens li ma jafx jistrieħ. U ma jafx jistrieħ għaliex u kien jgħix bil-konfrontazzjoni. Fost il-kisbiet ta' Mintoff tispikka d-dikjarazzjoni ta' Helsinki dwar il-paċi fil-Mediterran. Id-dikjarazzjoni li kien għamel fl-OSCE fejn kien għamel dikjarazzjoni importanti li dak iż-żmien ma ħaduhx bis-serjetà, illi ma jistax ikun hemm paċi u sikurtà fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm paċi u sikurtà fil-Mediterran. Fuq livell personali Mintoff kellu karizma. Fuq livell personali huwa persuna kompletament differenti, huwa persuna ngħidu hekk b'ċertu karattru li jattirak alla volja minkejja l-isfond kollu li kelli jien kontra tiegħu, xorta meta bdejt intaqa' miegħu personali ħassejt li hu kellu ċertu karizma. Kien politiku li jaġġel fir-riformi. Mintoff dejjem kien bniedem ta' konflittwalità, forsi anke miegħu nifsu. Il-fatt għandek differenza bejn xi xtaq meta beda bl-integration u kif xtaq mbagħad meta rrid l-indipendenza. Ma tajjeb twettaq ukoll il-ħażin. Kellu ċertu nista' madwaru illi ħadu rridni fidejhom. Ġifieri ma ħsibx li Mintoff kellu interess li tinħaraq it-Times jew li titkisser id-dar ta' Edifene Kadami. L-opinjonijiet dwar Mintoff huma diversi, politiku li ta' kontribut ta' 50 sena lejn il-pajjiż.